Is-sena 2023 rat it-tiswija ta' aktar minn 3,000 qattus u qattusa ta' triq. Dan permezz tal-kampanja nazzjonali għat-tiswija tal-qtates li l-ħidma tagħha tibqa' għaddejja s-sena kollha, inkluż din is-sena. Lan wara din il-kampanja ili fost l-oħrajn tiġi kontrollata l-popolazzjoni tal-qtates ta' triq u fl-istess waqt jitnaqqas il-pis minn fuq il-feeders tal-qtates li ta' kuljum jitimgħu lil-qtates li jieħdu ħsieb. Waħda mill-veterinari li qed tieħu sehem f'din il-kampanja Dr. Kristina Formosa spjegat kif permezz tat-tiswija tal-qtates inkunu wkoll qed nieħdu ħsieb saħħithom. Dan kif jitnaqqas it-tixrid tal-mard bejn il-qtates iżda kif ukoll jitnaqqas il-ġlied bejn qtates irġiel. Spjegat kif il-proċedura hi waħda li timxi ħarir u kif bħala veterinari jieħdu ħsieb li jkunu f'saħħa sew qabel isewwhom. Dr. Formosa qalet kif sissa kull operazzjoni kienet waħda ta' suċċess, hekk kif ma kien hemm l-ebda qattus li tilef ħajtu waqt din il-proċedura. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd spjegat kif kampanji bħal din huma importanti ferm biex jiġi assigurat il-ħarsien tal-annimali. Hija kruċjali għax permezz tagħha aħna qegħdin innaqsu anka l-mart ta' dawn it-qtates. Għandek sitwazzjoni kif anka jispjegaw il-veterinari illi meta jkollok kolonji b'ħafna qtates dawn iwasslu biex anka jifirxu il-mart bejniethom. U għaldaqstant meta jkollok tiswija bħalma għamilna pereżempju s-sena l-oħra ta' 3,000 qattus, hawnhekk aħna qegħdin insalvaw mijiet eluf ta' qtates mill-tifrix ta' aktar mart u nkomplu anka innaqsu il-pressure fuq il-diversi cat feeders. Għandek mijiet ta' cat feeders illi jiddedikaw sigħat twal sabiex jikkuraw anka jitimgħu il dawn il-qtates. Is-Segretarju Parlamentari ringrazzjat ukoll lid-diversi cat feeders li rrikorrew għal kampanja ta' tiswija tal-qtates b'xejn li dan il-Gvern implementa anka din is-sena.